kemm bħala membru tad-Dipartiment Armati fis-snin 70 tal-aħħar. Kemm bħala kap tad-Dipartiment mbagħad kelli interess partikolari fil-naqda tal-Armati tal-studenti imma fil-30 għaqda ta' storja kbira. Imbagħad kien konflitt bejn il-gvern ta' Dominto Palafillu u l-Università. U dik li kienet il-qafwa ta' kriżi kienet il-BA. Il-dipartimenti kollha kienu orjentati lejn il-impjeg, imma il-BSc u l-BA barra teoloġija. Dik kienet il-qafwa ta' kwestjoni kollha. Preżida ma nħallet biċċ il-ġid. Għax biċċa raġun kollu kulħadd, mhux kulħadd, mhux kollox, però biċċa raġun kellu kulħadd. Ġara illi bħala dipartiment fi kriżi ma kienx hemm possibilità li l-Aqda tal-Armati faċilment tkompli. Ma rrid naċċerta li tkompli. Billi b'xi mod ieħor nara fejn il-flus u jiġu stampati, ħaġa li kien hemm, anke jekk huma irregolari. U fl-istess li jkun hemm kumitat ukoll, li jkun hemm kontinuità legali biex ma jiġħad ma tgħidha legalment li wasal hemm xi ħaġa li tkisser għall-Aqda tal-Armati. Kemm fil-perjodu ta' kriżi u kemm fil-perjodu korrett mbagħad meta mbagħad rajt li l-Aqda tal-Armati ġiet salvata, jien stess suġġerejt li jkun hemm ċertu tibdil sostanzjali. L-ewwel nett u l-aktar importanti huwa li l-President tal-Aqda tal-Armati li kien de facto ex officio il-kap tad-dipartiment kif kont jien isir student għaliex le. U eksar, mbagħad hemm dettalji ma niftakarhomx però primarjament. Għal-Armati ġiet salvata bħala President tal-Armati għandu jkun għallim għaw studenti jew studenta u li kollox ikompli regolarment passottu ħadd parir anke legali u għallu li no problem. Laqda tkompli u l-Armati tkompli. Nasab li kienet epoka ta' għawmin kien ħafna interess minn studenti bħalkom, intelligenti, però anke li jixtu interessawhom fil-ħaġa. Ġifieri ma nix soddisfazzjoni kbira ħafna u gratitudni lill-studenti li l-kontinuità iggarantewa fuq il-politika. Kien żmien diffiċli. Biżejjed ngħidilkom, ma nafx għandix tidħol hemmhekk din. Ma kont nagħmel lecture fil-għaxija. X'imbagħad jiena ħadimt ħafna biex il-bejt kien spiċċat. Ta' fuq l-istorja bejn spiċċat biex il-bejt terġa' tidħol. Mort anke għand il-Prim Ministru li garantixxa li ssir. U kienet il-Kongress kien il-korsijiet il-kors fil-letteratura jessir fil-għaxija ikun diploma biex il-Istitut tal-Letteratura ikompli. Il-polemika kienet, mintu fe kienet, il-letteratura mhix utli u l-filosofija. U allura irġgħu bdew u forsi tiftakru kien diploma number 1 u diploma number 2. Iġġew mbagħad ekwivalenti għal BSc. Tafu minn jista' jagħtikom informazzjoni wisq preċiża u dak li niftakar wisq qar minn ġara. U dan kollu ġew borġ. Jgħidulu għalek għalkom jiċċarrokom id-dettalji kollha. Jien kont għadan. U Karmenu kien talabni speċjalista il-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx xi fass fuq il-fatt il-bej twalbet u serġa' tiddaħħal għaliex ma jkunx hemm. Naċċerta kien nisamil xinti kompli. Lena daħal il-diploma, eventualment il-BA, ma kienx hemm bil-BA. U kien bil-ħaġa. Però daħlet il-BA u daħlet il-BA bil-mod sa' kemm ġib toqgħod in-neutralità. Però il-BA spiċċat. Mod komplikat biex nispjegalkom. Daħlet il-diploma u l-għaqda komplit, dawna fenomenu wieħed b'xi mod kif f'dan trapass. Kienu snin diffiċli ħafna, kien konflitt igwar. Elettur kien Pader Peter, mhux Kostanzi, Pader Peter aktar rat wara. U jiena provajt b'xi mod nara li blaqt il-miżejjed. Istudji ta' letteratura jekk hux forma ta' diploma wani u tu dal-affarijiet kien jabbej. Għal darba kienet għadna minn il-fraxija. I'm still talking film mechanism. The Russians are coming. There's my topic. The Russians are coming. The program, the one. Filli jgħetna l-għamna lektarjen, għax jerba t-tazza t-spari, msigen, l-ħuġan. Da għadna nisimu xie tfajlit, mdawajt kemm bl-Inglis bis.
This weekend are coming, this weekend are coming. This weekend ġviri, kien vjonata, this weekend kienu daqxej, tal-lab. This weekend are coming, this weekend. Kien fin direction sector, ġufu, kien famu. Nasib ma kienx hemm ħin ta' x'għandha tkun definizzjoni tal-għaqda. Issa li l-BA ma baċ dak li kienet, kien hemm żmien fejn ma kienx jien għamil żmien fl-università bla xogħol ġifieri kważi. Rat jiena rajtu barka minn ara x'għamil nagħmel barka. Għax il-BA ġiet ikkonsidrata bħala digri li ma twaslek imkien dal-punt kollu. Seħħ dak isbaċ li kienu seħħ, il-BA u l-BA amalgamaru. Jina nduru, notaw, nizmin, il-meddu zemilkom sa' issa. Jistaram, bijet, ta' kwari, għallu fruxi. Ma konix il-bot soluzzjoni. Għadda tal-mati ma sabiċ funzjoni fil-rivista. Ramba ta' minna korsijiet fil-kritika, fil-kitba kreativa, fil-kritika. Għabra minna, n-sartajt li tajta mien, sena tal-kitba. U ġew ħafna nies ta' kulla ta' ġifiri, kemm nisa u kemm irġiel. Mbagħad indunajna li mhux biss l-università interessana Franklin barra mill-università. Xorta li l-Azzaramanti anke għax hija qegħdem għadha fl-università mill-30 mhux il-kbira. Wara l-Kesju. Kesju qegħdem. U għatem u hemm miżjed jiġifieri kif nistgħu nqudiem opportunitajiet li tagħmel u livell nazzjonali għalli. Però kolla bażi fl-università biex forsi kolla dritta xi forma ta' budget u kolla istituzzjoni meta kien se jfalli il-moviment amministrarju, ħaġa li għamilt jien fuq sata kienet l-immurat l-MUT u ngħidha tista' taħdem f'idejk di kif kien jispiċċa l-moviment kif spiċċa, kien jispiċċa sata kif ma spiċċax semma. Dan għal-darba s-situazzjoni li l-studenti ma nismi l-aħjar, verament għadna id-dagġi u għaddi maħħom. U li t-talla ħafna minna. U li dak li għatu u ma l-istess ħagġa, ta' du l-istess soddisfazzjon. Li maħħom għatma ma t-ħadim, l-ringrazzjara għatma ma t-ħadim, ma t-ħadim. U l-Azzaramanti kienet waħda minn dawk l-opportunitajiet li bihom ma tista' twassal xi ħaġa tajba u anke minn kurratur li kien hemm għadha dejjem gawdis l-ora rispett u minn għandi l-istess. Naħseb li iva. Naħseb li iva, mhux taħt illum, naħseb li iva. Niftakar l-università jien minn għandisa xejn, kien f'xitti ta' staf xejn. Niftakar tlieta ġifieri, l-għanata l-Università l-Belt, illum l-oppost, li għu sinja sabu wkoll. Wara meta nħallet il-fakultà, li jkun verament approssimattiv ta' ma jinxej xejn, mhix chapter Roberto ġifieri. Kuna kien irtira, ma ġeddurux, kuna mbros għal-Belboċ u jien. Għal-Belboċ kuna senjorzi ta' xixar fuj, jew xixar, kien saru għad-interim, u bat s-sirsin. Għakwilina għalija għu persona xbir ħafna sul-missieri, anke il-proġetti li kellina għal-letteratura ma kienx għabel maħħum. Ma għax pero n-ringrazzja l-għalla, un bat lilu, اللي عملك فايتي راي ثورة شهر رفعني من شعري وكنا نلبي كم سنة من حزبال وما ليش أميس في الليتراتورة كنا في الليتراتورة ديسكورس سبو سي ليو فيرو وليستا ما يكونش فيرو بس إن كانت أنا كما يسمعون أنا رجسكا ونكون سونات لا possibile وبس عملنا ذيك وأنا لهم بروبس الدنيا كلها لما يسوبيجي في الليتراتورة لا وكلم درس بالعربي بس كله ونترجم ذاته بس الناس استوديو كوار البي
il-filosofija u t-Taljan, ġdida għax kelli ordni biex ma nistudjax l-esperimenti biss, naċċati għal. Jina tħalt għal-kors tal-MA fil-Taljan. Il-bija ġeneral kien ikor ta' manix sena jew sentej għal-MA qualifying. Forsi ta' bħadi biex iġi. Ja kamiltom fil-Taljan, xina kontiet fil-Taljan kol. U bat il-kultura Taljana b'dun kalma fil-Terra Romantina. Kien lejn terminiet, mortan il-professanza kien jgħix madda minn Taljan. Għadru s-sera kolla u għalli kolla u det bil-tezi, s-sanilkom, il-kultura Italjana indun kalma. Studi dal-Malti, però bit-Taljan fuq Taljan, sintesi. Kif taf inti, l-età dramati tbidet minn żewġ kittiba wara dwar minnhom, għasab l-irwers tagħhom intiret mis-sens ta' ammirazzjoni devota lehom. U anki mill-fatt li studjaw il-kritika, allora kull minħa BA u mbagħad MA jew se kompla kien ħaddem ġenerali li huwa kritika letterarja, s-sem li ta' Malti, kemm fil-livell akademiku ta' riċerka bl-MS. Semina l-ewel George Borch, il-Joe Borch. Borch kiteb kien għadda tal-Malti, ta' fabija, li naħħġiġtu li komprija, anki ta' żminkom, jgħal għafirit. Ma ġo din jibqa paslura, dam il-seġu ħġiġi. Jena, naħseb li kienet pozitiva kifini. Fat li għadda tal-Malti. L-Università fejn Malti ma kienx stmat. Ma kienx ma'allem. Bħadun tal-Latinu Grik, għantu gismu, Taljan li gismu, Inglis u kol, Marti, xej, taħlemek. Issa ta' Malti għadem dik, tinsewx li ħana konna pajis ta' urit l-sira, pala Maltina urit l-sira. Dili mentalità ta' l-sira. Bħad fosna, mbagħad ġella l-Ingilterra u l-Italja. L-lum ġeddu l-Inter ma' Manchester. Sosja verament importanti. Effettuata in quanto rajna l-letteratura mhix monopolju ta' xi ħadd. Mhix ta' dak tal-ġewwa. Il-poeta jista' jkun kulħadd, jista' ma jkun ħadd, u jista' ma jkunx dak li qed jikteb il-poeżija. Jista' jkun ħadd li qed jiktebhom. Jitgħallimna anke moralment. Poeta uġat li jħoss veru propju. Da biffa, kif ta' poezija teorija pjuttost pesanti malinkonika u t-tkem dwar id-dmuħ. L-inkapacità. Jena ktibt il-biografija tiegħu kif ta' u għatmar ħattu ħaj, ma rajtu konna sew il-mara tiegħu, nafrat il-mara tiegħu, mara tiegħu minn tkmini. Kien chain smoker, letteralment kien ipejf 100 sigaret kull jum. U kien pap klori u fil-poeta veru. Giuseppe Bonecci m'għaddix mit-trawmi tiegħu. Giuseppe Bonecci mbagħad ftit biex mit. Eżatt, xi 40 sena xarja. Ġifieri kien żewġ modelli awtentiċi, kittiba veru propju. Ma kitibux hemmhekk għaddu Nurja u l-pożi u dal-affarijiet, però kitibux hemmhekk. Dak li huwa l-punt. It-tieni li kienu tnejn universitarji, fil-Malti kellu dinjità universitarja qabel ma beda daħal bħala materjal ta' kitba, ta' kreattività. Bħala materjal dinja li tkun rappreżentata f'università ta' pajjiż wara kollox kienet nitkellmu fuq lingwa nazzjonali, dan mhux fuq dialett ta' pajjiż minn pajjiż. Jiena dejjem nipprovajt interpreta dan kollu mbagħad f'termini ta' x'seħħ fl-Ewropa tagħna b'mod differenti. Il-pass li beħ l-Italja għarfet anki l-Sud, u f'madda il-Sud ta' Sud, part of the South, għarfet li l-Nibisa. Differenza għana fil-ritmu. L-Italja mxiet bil-mod, pero waslet. L-Italja mxiet, Malta mxiet bil-mod wis aktar, waslet ukoll. U l-modell ta' l-Italja kien il-modell ta' Malta. Malta hija taħrita ta' Arbi, u sqalli u Italjan. Ta' Afrikini kollok xaġa li mhix sqallija u mhix Taljana. H2O equals water. U mhix hydrogen aktar, oxygen aktar, kienu daw. Jekk ħadd teb l-lummi, u l-wajteri sa tgħidlu le ma rridx bil-lummi. Ma nasib għaxar l-lummi li hemm ma jsib l-lummi oħra, ma nafx jagħmel xejn. Ma nix isma' ma nafx l-lummi. Għax m'hemmx mod ieħor.
Tajda saret. Kien dedikat ħafna. Kolla niftakar, kieku semmaw niftakar, kolla kienu nifistaj taħdem magħhom dedikati. Il-korsijiet li għamilna għal-pubbliku jinawguralkom li tagħmluhom ukoll. Anki biftit ħlas apposta. Biex bnidem jifhem dak il-kors ħallas, anki jkun nominali. Pero kena madwar 100-150 niftakar jien. Bebdew il-korsijiet. Korsijiet li jistaw jkunu utli. Anki li toffru diploma, l-approvazzjoni tal-Università li tapplikaw biex l-Għaqda tal-Malti, jew l-Università permess tal-Għaqda tal-Malti tagħti diploma. Konnessjoni mad-Dipartiment tal-Malti, però mhix problema. Oħra domanda. Nistanaj li kienu li appartament biss, għat ma kienx ngħid ma' ġaħat, fejn ma nafx, però forsi il-fatt li jiena naqma dissilabu u ninsieħ billi n-lossa b'aspetti ta' kuljum, forsi ħadmet ukoll. Però jiena nistanaj li dejjem kont dedikat, dejjem kont Justu l-kors li s-sana ta' ma' studenti, mi-pjaċi ġifi. Il-lum li għandi dil-kondizjoni verament miserabli ġifiri. Ma' nafx meta sani l-axar kelma, t-ġakti ta' poezija, l-axar kelma. Il-batu li jina kol ma' ħassajt għettu, kew studenti bkejt maħħom, jena tħana fl-imkien. Jħos li tal-lim ħafna mill-studenti, ħafna. Dajminit, biex ninnoġob. U t-tini huwa li bej tal-lim u t-tal-lim ma' nafx differenza jeminu. Ewa metodu ta' Sokrates. Ġari taħseb ħaru, bat ġibi kwa il-riżultat ġifiri ma' l-nas. Veri, dan najt li jekk huwa jekk għalli huwa jekk. Billi tikkonvinċihom li l-istudju jafu li huwa ħajja, li huwa kondizjoni, li huwa formula li biha li tista' tkun kontent. Meta konna għadna żgħar, Konna nasbu l-filosofija mhix utli. Darba sħabli kiteb dal-slogan fuq il-blackboard. Kelma hija and, yes. La filosofija è una scienza, is a science. La filosofija è una scienza. Con la quale, e senza la quale, il mondo rimane tale quale. Ma kienx kelma. Għadni filosofija la scienza. Li bija, u minajra, xorta. Kemm kien għazbar. Jgħaddi żmien. Ma tkunx ċert jekk kienx hemm xi kelma li bija influenzajthom, però kelma take it from me. Xara li dinta ma tafilha. Li b'kelma bridem tista' titbaw ġenna, tista' tniżlu fis-sena. Kelma għadha biss. You can just rape him moralment. Compliment. Biblija. U b-kritika tista' salma. Ġuri kelma tisbawna. Ġuri. Tidilu żbarġejt l-argument ma sħabkom. Ma l-università. Kif l-università hija post importanti. Fej kull gvern, kostituzzjoni toħloq miljoni kbar kull sena u fija m'hemm xejn fil-parlar. Inti tiġi taqroq wara tkun qatt u ħejjet ruħek l-università biex tisma' l-paroli u tmur lura bid-dar fil-paroli. Kieku jien nidħol fil-ħanna ta' trabi nidħol ħafi, jew fil-barbun qatta u nara l-żarbun. Sabiħ. Jkun hemm bidla bejn il-bib ta' barra ta' tal-ħanu ta' żraben u ġewwa, għax naħor il-żarbun mhux maqtassa, ma sabiħ. L-università tħol ta' żvojt, tħol ta' żvojt jew mimli. L-università post tal-paroli. Jew le, iva, barra ta' ġefisteru. Bija tibtim, ma sabiħ ktub sejja bniedem, ktib li dar, ma jaxu hekk, ktib kawża, kollox, ktaqlem. Kelma tustaġari. Alla meta deskritt fil-Biblja. In principio, in the beginning, all'inizio, principio, era il-verbum. Fil-bidu kienet il-kelma, u l-kelma kienet għalla, għalla kienet verbum, kelma, verba plurali. Kelma ġivri, xaħat kelma biex inti tisimu, għammela b'kelma tista' tbidel bniedem. Bajt, naħdem bħal qabel ġivri, l-għadda tal-Malti, biex proġett li ħadda ħafna ħin. Żmien kien importanti li nkomplu ċertu korsijiet, anki għal-pubbliku, nawgura anki li l-kom tamrom, tista' tagħtom id-dom stess, għal-dom gradati bħal kulħadd, minn flokna, il-pubbliku, il-ġurnalisti,
Għalija ma kienx hemm bil-nies, meta ħaġa tħabba tagħmilha m'hemmx bżonn liġijiet. Meta ħaġa ma tħobbix, m'hemmx bżonn liġijiet għad tiksirhom. Fl-oħra m'hemmx bżonn liġijiet għax tħarishom. Għalija ma kienx hemm bil-dwar. Kont nabsa li din il-ġlida ta' mintu mal-università ma żmien kelli żmien diskutija miegħu ukoll. Kellha ċerta ġustifikazzjoni fiha, kellha seħħ u kienet goffa. Għaddejna minnha wkoll u l-Università aġġornatruha. Minn dob kien imbeżza illi l-Università mhix ta' li hija mhux konservattiva, ma titbidilx. Però l-Għaqda tal-Malti mitwes hija għaqda ta' ħaġa ġdida li Malti fl-Università kien suġġett relativament ġdid. Dipartiment tal-Ingliż u tal-Taljan u tal-Filosofija, l-għu għedem, l-Università kibdet, ma għalek bat u saret Repubblika, mux nafjen, għax kella l-Università li sedet tipproduċina avukati, assisin, tobba u periti, full stop. Mux bil-posita l-għam, sa' nibni saqaf, jew sa' ndi l-ruħi, jew nfitax il-fejqanta xie marda, Malta kella l-Università. Pajzi ħran, bieċaw kolonji, ma kienux self-sufficient biex jiproduċu dak li kellhom bżonn. Dak il-punt kollu. Il-fatt l-għallima kollha mill-Università, minn wassal l-għaw, kollha mill-Università, il-veru.